Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista qabel il-proċess ta' reforma fl-Istatut tal-Partit Nazzjonalista jidħol fil-fażi li jmiss. Issa l-konsultazzjoni set mur u numru ta' Assembleji tal-konsilliri fejn set tal-konsultazzjoni dwar l-Abbozz li għed jitħeja. L-ezekutif għabel imament li bejn il-21 ta' frar u 5 ta' marzu jibdew jisiru dawn il-laqad bissem tal-konsilliri tal partit fejn matulom jisiru diskussjoniet dwar l-abbozz tal-istatut il-ġdijt li għed jiproponi l-Luis li t mill mil-kap tal-partijt nazjonalista Adrian Delija biex jimesċi l il-reforma interna fil partit il tal Louis التاليات bil-linji gwida l membri tal-ezekutif bħala familjarizzazzjoni mal l-idejat tal-reforma li għandhom iwaslu għal bozz finali tal-istatut. Id-diskussjoni saret f'ambjent ta' dialogu miftuħu kostruttiv bil-partiċipazzjoni sħiħa tal-membri kollha tal-ezekutif. Fost doħrajn, et tiġi proposta struttura msaħħa għal partit li tkun tirriflet il-bżonnijiet tal-lum. Din mhix l-ewwel darba l-Partit Nazzjonalista il proċess ta' reforma u bidliet pas li huwa kruċjali tixtit tal-Partit Nazzjonalista. il l ezekutif qabel li la bossa l-istatuti tersa u il-Konsil ġenerali tal-Partit Nazjonalista sal-axħar ta' Marzu. Wara l-Konsil ġenerali ta' Marzu iskan tal-proċess tal-elezzjonijiet interni fostom dawk tal-uffiċjali tal-Partit Nazjonalista. Intan tefdin l-istess laqa ċensu Gallia assuma l kariga ta' President tal-Konsil ġenerali wara r riżenja ta' Kristi De Bonus dak li provdi l-istatut tal-Partit.